Gburi bil-kandidat Salvu Malija, il-kap nazjonalista talbu jitkellem fawdex, ftit tal-jim li kien approvat, anke jekk l-approvazzjoni tijow fissred dissent fiħdan il partit nazjonalista. Malija kien ċar fi klimu, negattiv daqs il-kap tijow, tant li qabbel il priministru mal-Pesta. Għovzak Buskatu għal-akbar dizastru d laqat il malta bil mil-Pesta tal-18-13 l attività attivita indirizzata mil-kap nazjonalista Simon Buzuttil li għal-mallija kellu bis klim ta' tifhir u ebda kelma ta' kundanna għal-dawn l-attakki. Fawdex Buzuttil reġa sejjaħ budget 2017 bħala kozmetiku. Uwa budget iħor kozmetiku. Anke jekk permet dan il-budget zdidu għattini darba l-pensionijiet għara 25 sena, etkun kun l kustjoni tal-kera billi zdid il-sussidju, u pjaw l-ammont ta' personi li jibbenefikaw mis-sussidju, kifu kol zdidet il-pensioni għal-personi b'dizabilta' għal-sajmin buzutti l-budget mizuri soċjali u għal-propaganda. Il-budget ki vera kien budget soċjali le. Għalix għal-propaganda għal-blaff Fil-gżira u ċija, Simon Buzutil attakka l-investiment ta' 200 miljon euro li se jirreġenera l-isptar ġenerali ta' Investiment li għal Buzutil u bla vizjoni. Għalek, Baġit bla vizjoni għal Għawdex, Baġit bla vizjoni għal Għawdex għanki għas saħħa Buzutil tem jgħajt li l-Partijt Nazjonalista u l partit Naturali ta' il partit Nazjonalista huwa l partit Naturali ta' Għawdex għalek il-Partit Nazjonalista u għal-Partit Naturali tal-Awċin. Fist'arrija l-Partit Laburista għalli minnkeja s-sucċessi kolla li għed t il-gżira u ċija, Simon jibqa izolat fil negattività u t-tajir. Skontu l-Partit Nazjonalista u għal ażla Naturali tal-Awċin, l-istess kif kienu jgħajdu l xar-elezzjoni ġenerali meta kien viċikap u l-Partit Nazjonalista kien jgħajt li għawdex u tal-Partit Nazjonalista għawdex u u l-Maltin kolla li ta' kull jumet jahdmu biex jamlu minn din il-gżira suċċess. Il-poplu malti għawċi majriċ irreġġa l loċlura lura għal politika ta' firda, temjajt il-Partit Laburista.